Fil-jum li fih suppost ingħata bidu uffiċjali għall-istaġun tas-sajf, pajjiżna spiċċa milqut minn maltempata li ġabet magħha ammont kbir ta' xita. Nies li tkellmu magħna qalulna li l-aktar affettwati kienu l-lokalitajiet fiċ-ċentru ta' Malta, partikolarment barar fil-bypass tal-Imrieħel. Filmati li kiseb dan l-istazzjon juru kif il-karozzi pparkjati f'din iż-żona kważi jerqu minn fuq s'isfel. Ma setax jonqos ukoll il-festi ta' din il-ġimgħa u dawk tal-ġimgħa d-dieħla jintlaqtu wkoll, direttament jew indirettament b'din il-maltempata. Fost dawn il-festi nsibu l-festi ta' San George f'Ħalqormi, San Nikola fis-Siġġiewi u San Ġwan il-Battista fix-Xewkija li kienu avvanzati sew fil-libsa tat-toroq għall-festa. Milquta wkoll id-dilettanti tan-nar ta' dawn il-festi, hekk kif ix-xogħol fl-għeliqi għall-ispettakli mħejji għal din it-tmiem il-ġimgħa kienu fl-aqwa tagħhom. Net News niżel fit-toroq tal-Parroċċa Ġorġjana f'Ħalqormi biex jara l-andament tax-xogħol fuq l-armar u tkellem ma' Justin Zara, direttur tal-armar tal-Kumitat Festi Esterni, dwar kif intlaqtu mill-maltempata. Saret issa wara li għaddiet ix-xita qegħdin induru statwa. Mill-lider hemm ħsarat konsiderevoli, eluf ta' euro, għax jgħid li għandna statwi antiki kollha tal-Karta Pesta. Għandhom fuq 100 sena, ġifieri u ġarrabna ħsarat fuqhom sew. Konna naqra preparati għax fi 11 jien stess ċempilt il-Metofis u għalunna li ġejja xita bej is-sija u 3 u mill-ewwel tajt l-ordni biex naqbdu nattu l-istatwi. Ma lħaqniex għattejna kollox, bes li bżewġ lifters, ħafna nies u ma lħaqniex xorta. Wara l-maltempata ta' sentejn ilu, il-Kumitat tal-Festa kien għadu kif lesta restaur fuq l-istatwi ta' Tsuntir, l-Anġli tal-Koruna u x-xena tal-Martirju ta' San George, kollha xogħlijiet tal-istatwarju Karlu Darmanin il-fuq minn 100 sen ilu. Minkejja li din id-darba laqgħu għal-maltem bi plastika l-istatwi u għattewhom bħala prekawzjoni, wieħed għadu rid jara eżatt x'tip ta' ħsarat ġarbu dawn l-istatwi wara li jiġu żarmati. Għal dan il-għan se tkun qed issir ġabra speċjali sabiex ikopru l-ispejjeż tal-ħsarat. Għalkemm id-bassir tal-maltem baqgħet sa tard wara nofsinhar u jaf ikompli tard mal-lejl, il-festi esterni ta' din il-festa se jissuktaw b'mod normali l-ħamis fil-għaxija bil-marċ popolari tad-dimostrazzjoni b'San Ġorġ taż-Żiemel mat-toroq tal-Parroċċa Ġorġjana.